Għaqda, tama u suċċess. Dawn kienu fost il-prinċipi li ħarġu mill-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela s-sena l-ġdida, sena ta' ħidma li sarfet f'suċċessi kbar fi sfond ta' sfidi lokali u internazzjonali. Il-Prim Ministru beda l-messaġġ tiegħu b'memorji tal-passat fejn missirijietna iġġieldu għad-destin ta' dan il-pajjiż u għalina biex inkunu l-awturi tal-istorja. B'50 sena minn Malta Repubblika, il-Prim Ministru spjega li din kienet storja ta' kuraġġ, storja ta' pajjiż li ma rridx li ċokon tiegħu jiddefinih u minn poplu li kien qibad il-ġuħ wara l-gwerra inbena pajjiż modern u ħieles. Dr. Abela tenna l-appell tiegħu għal għaqda ta' poplu għas-sena l-ġdida. L-appell tiegħi għas-sena l-ġdida huwa wieħed ta' għaqda. Għalhekk ejja naħdmu flimkien biex dawk il-materji li l-poplu tagħna jixtieq li jtejjeb, insibu s-soluzzjonijiet għalihom flimkien. L-aħna ikbar mill-jien, l-għaqda ikbar mis-supervja. Sa dan it-tant il-Prim Ministru Robert Abela diskriva lil pajjiżna bħala poplu ta' qalb tajba, poplu biżel, b'ekonomija li qed tkompli tikber u toħloq aktar ġid. Dr. Abela sostna li pajjiżna għandu talenti kbar li għandhom ikomplu jiffjorixxu u rridu nitlu għas-sena l-ġdida b'ottimizmu u entużjażmu, sostnuti b'serħan il-moħħ li pajjiżna miexi fid-direzzjoni tajba. Meta dan il-pajjiż jingħaqad, meta dan il-pajjiż juri l-kuraġġ u ma jbaxxix rasu għall-biża', jista' jkompli miexi l-qudiem u jkompli jikteb l-istorja ta' dan il-pajjiż b'suċċess. Storja ta' perseveranza fejn iċ-ċokon tagħna lanqas jibda mad-daqs tal-ħolm tagħna.